il-gvern qed jonqos li l-għalliema u jinjora t-talbiet tagħhom, pajjiżna jeħtieġ li jimmotiva u jirrispetta aktar lill-għalliema tiegħu u danu li se jagħmel il-Partit Nazzjonalista b'aktar investiment fl-edukaturi b'kundizzjonijiet ta' xogħol aħjar u salarju li jixirqilhom. Fil-jum din jiddedikat lill-għalliema, il-Partit Nazzjonalista f'istqarrija iffirmata mis-Segretarju Ġenerali u kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Edukazzjoni Clyde Puli. Irringrazzja lill-edukaturi kollha għall-ħidma li wettqu biex jedukaw lill-istudenti ħalli jkomplu fil-milja tagħhom u jirnexxu. Għall-Partit Nazzjonalista it-tagħlim u ġest nobli li apprezza u li jrid ikun jikonoxxu dejjem aktar. Matul is-sena skolastika li għaddiet kien hemm numru rekord ta' għalliema li telqu mill-professjoni u numru sostanzjali ta' għalliema li riżenjaw matul ix-xhur tas-sajf minħabba diversi raġunijiet. Fosthom il-kundizzjonijiet diffiċli u s-salarji mhux kompetittivi. Minflok ma jinvesti fl-għalliema, il-Gvern Laburista qed ħares lejn l-importazzjoni ta' edukaturi barranin. Il-Partit Nazzjonalista nnota li minkejja ċ-ċaħda tal-Ministru Edward Cikluna dwar li f'pajjiżna m'hawnx nuqqas ta' għalliema, għal sena oħra il-bidu ta' sena skolastika kienet ikkaratterizzata minn nuqqas ta' għalliema f'diversi suġġetti fosthom il-Malti, il-Matematika u l-Ingliż. Dan ifisser li għal sena oħra il-gvern naqas milli jindirizza din il-kriżi li ħoloq u stess meta falla milli jindirizza problema li bosta ilhom jafżaw dwarha. Il-fatt li nuqqas ta' għalliema hi serja u li se tkompli tikber kien ikkonfermat mill-Eurostat meta wera li fl-2017 nofs l-għalliema f'Malta li jgħalmu fi skola primarja u sekondarja ogħla kellhom bejn 50 u 54 sena. Il-Partit Nazzjonalista qal li jemmen li l-għalliema għandhom ikunu stakeholder importanti f'kull deċiżjoni li tikkonċerna l-edukazzjoni. Il-Partit Nazzjonalista jkompli jeżiġi li fl-iskejjel ikun hemm sigurtà u li l-għalliema jitħallew jaħdmu b'serenità.